ħin, mela, ġivri għawek biex nurikom. Le, għanakum, ħanamel, kollox live aħna, kollox live, aħna, kollox namlu, ħana hu l-affarijiet, qed naddu dim il-kameras, ma di parti mill-show, parti mill-live, mela jien għandi mazzawek. Mazza li nispera mux ħanaqla daqqa bija, mela. 5 kilos. 5 kilos. Sorry, 4 kilos, 4 kilos. 4 kilos, mela. Issa nizluni, ja? Ovvjament waqt li qed inlestu jina ħanamel voice commentary. Ħanamel il-voice commentary ħajnizlu ħaxim ħabba daru, għax kien waqqa daru u weġġa daru u allura biex jinżel. Issa, tiġi fuq spaltu. Iġi fuq spaltu u dik injama. Inkwina. Iġi dik biċċan jama bil-ħadid. Issa jgħat id-daqqiet. Issa, fidek, jina mux għanoħot kwiet, ma rridx nweġġa l-ħadd. Ġifi mazza ta' 4 kilos, mela fidek. 5 kilos. Waħdejja. Nejn uħra. Uħra. Okay. Mela, jena għadni bla klim, mela najnuk biex 1, 2, Alright. Yep. Emmu. Ma, għarġa naħdu postna narġaw, ġivri inti, kemm għandek